Il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fil-ħaddiema Maltin u Għawċin għax jemmen li l-ħaddiem hu l-unika riżorsa li għandu l-pajjiż. Għax il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen li l-ħaddiem Malti hu kapaċi jkompli jimxi l-qudiem. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM fl-okkażjoni tal-festa ta' Jum il-ħaddiem. Il-Partit Nazzjonalista m'hemmx biss fil-minimu li għandu jkollu l-ħaddiem, imma illi il-ħaddim tagħna kapaċi jagħmel ħafna u jibqa' miex il-ħoddiem. Fil-waqt li rikonoxxa li l-isfidi dejjem kienu hemm, Adrian Delija qal li llum għandna oppożizzjoni serja u bi pjan kontra l-Gvern suppost soċjalista li m'għandux pjan għall-ebda settur. Fil-fatt ta' kuljum ninnutaw kif il-Gvern m'għandux pjan għall-isfidi fl-ambjent, fis-saħħa u fl-edukazzjoni, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ilu jippreżenta proposti għal setturi daqstant importanti. Adrian Delija qal li l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista dejjem urew li kapaċi jaħdmu għal Malta u dan hu konfermat iswed fuq l-abjad bil-kisbiet li għamlu fl-aħħar snin. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jara li l-Unjoni Ewropea tkompli tgħin setturi bħall-agrikoltura u s-sajd grazzi wkoll għall-ħidma tal-MEPs tiegħu. Għax dan li qed naraw illum mhux suċċess tal-Gvern iżda tan-negozju grazzi għall-istruttura li instabet lesta frott gvernijiet nazzjonalisti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern ma jistax jibqa' jitħaq bin-nies u l-poplu qed jinduna. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista bħala parti mill-Partit Popolari Ewropew u Partit Popolari u mhux populista għax hu viċin in-nies. Dak huwa insult. Meta inti tkun ħallast tant taxxa u mbagħad tieħu parti lura żgħira flok il-Gvern b'serjetà jgħid ejja naraw x'inhi l-istruttura tat-taxxa, ejja naraw kif qed taħdem u qed taħdem tajjeb, ejja naraw kif nistgħu nbidluha biex ninċentivaw iktar le. Mela l-ewwel jħodlok 1000 u mbagħad jibgħatlek 40. U da mhux biex nitqu bin-nies. U kombinazzjoni timing ta' distribuzzjoni ta' din iċ-ċekkijiet dejjem tiġi qabel xi elezzjoni. Adrian Delija fakkar kif il-Partit Laburista dejjem beża mill-isfidi u għadu sal-lum għax għadu jemmel li l-Kunsili Lokali u l-Unjoni Ewropea qatt ma kienu super favoriti tal-Prim Ministru Muscat. Barra minn hekk is-Soċjalisti jridu l-abort u l-Partit ta' Muscat ivvota favur dak il-programm elettorali. Iżda l-poplu tagħna jistħoqlu Malta nadifa tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista fl-ambjent daqskemm mingħajr korruzzjoni. U la darba l-Gvern mhux jisma' l-karbit tal-poplu, l-Oppożizzjoni trid tkun it-tarka ta' minnu vulnerabbli. U għalhekk li tal-25 ta' Mejju huma elezzjonijiet importanti. Il-Partit Nazzjonalista jinteressaħ minn nies minn kull persuna, minn kull individu. U allura fuq bażi Ewropea, irridu nkunu nafu li din hija elezzjoni importanti. Għal dawn l-elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista preżenta qatt ta' proposti mhux biss għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew iżda wkoll għall-elezzjonijiet lokali. Fil-fatt Adrian Delija ħabbar li kull dar f'Malta u f'Għawdex se tkun qed tirċievi l-proposti ippreżentati mill-Partit Nazzjonalista għal lokalità rispettiva.